L-ewwel qari. Qari miktib tal-Profeta Iżajja. Ħananni lill-maħbub tiegħi l-għanja ta' mħabbtu għall-għalqa tad-dwieli tiegħu. Il-maħbub tiegħi kellu għalqa tad-dwieli fuq għolja għammiela. Għażaqa u naddafa miż-żrar u ħawwel fiha dwieli mill-aħjar. Bena torri f'nofsa u wkoll ħaffer masar fiha. Stennija tagħmel l-għeneb tajjeb, iżda kull ma għamlet kien għeneb qares. U issa intom li tagħmlu f'Ġerusalemm, irġiel ta' Ġuda, għamlu intom ħaq bejni u bejn l-għalqa ta' dwieli tiegħi. X'kien fadal li nagħmel għall-għalqa tiegħi u ma għamiltux? Stennejta tagħmel għeneb tajjeb u kull ma għamlet kien għeneb qares. U issa ħanurikom sejjer nagħmel jien lill-għalqa tiegħi ta' dwieli. Inneħħilha lill-uħta madwara u jħarbtuha. Inġar fil-ħajt biex in-nies taffiġa. Nagħmel minnha xara. Ħadd ma jiżbara jew jaħdemha u jinbet fiha x-xewk u l-ħurrieq. Jien ngħid lis-sħab biex ma jagħmilx xita fuqha. Għax l-għalqa ta' dwieli tal-Mulej tal-Eżerċiti hija id-dar ta' Iżrael u l-irġiel ta' Ġuda huma l-mixtla tal-għalqa tiegħu. Huwa stenna l-ġustizzja u araw sab it-tixrid tad-demm. Stenna s-sewwa u araw sema l-għajjat tal-maħqura. Il-kelma tal-Mulej. Sam responsorjali, l-għalqa tal-Mulej hija d-dar ta' Iżrael. Int lajt dilja mill-Eġittu, warrabt il-ġnus biex tħawwel lila, meddet sal-baħar il-frijaj tagħha, sa xmara iż-żraġen tagħha. L-għalqa tal-Mulej hija d-dar ta' Iżrael. Għaliex mela ġarraft il-ħitan tagħha u kull min jgħaddi qaċċat minna. Iħarba tal-ħanżir selvaġġ, il-bejjem tar-raba jerow fiha. Il-għalqa tal-Mulej hija d-dar ta' Iżrael. Erġejja Alla tal-Eżerċiti, ħares mis-sema u ara u żur lil din id-dilja. Ħossib dak li ħawlet lemintek, ir-rimja li int kabbart għalik. Il-għalqa tal-Mulej hija d-dar ta' Iżrael. Aħna ma nitbedux minnek. Roddilna l-ħajja u aħna nsejħu ismek. Reġġana li konna Alla tal-Eżerċiti. Itfa' fuqna id-dija ta' wiċċek u nkunu salvi. L-għalqa tal-Mulej hija d-dar ta' Iżrael. It-tieni qari. Qari mill-ittra ta' San Pawl Apostolu lill-Filippin. Ħuti. Tħabbtu raskom xejn. Fit-talb kollu tagħkom itolbu u uru lill-Alla xi jkollkom bżonn u iż-żuħajr. U s-slim ta' Alla, slim li jgħaddi kull mal-moħħ jista' jifhem, iżommilkom qalbkom u moħħkom sħaħ fi Kristu Ġesu. Mill-bqija ħuti, f'dan għandkom taħsbu, f'kull ma hu veru, f'kull ma hu xieraq, f'kull ma hu ġust, f'kull ma hu safi, f'kull ma jiġbed l-imħabba, f'kull ma jistħoqlu ġieħ, f'kull ma hu virtu, f'kull ma ħaqqu t-tifħir, f'dan kollu ħasbu. U kull ma tallimtu u ħadtu minn għandna u smajtu u rajtu fina, għamluh. Alla taslim ikun magħkom. Il-kelma tal-Mulej. L-Evanġelju. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. U dak iż-żmien Ġesu qal lill-qassisin il-kbar u lix-xjuħ tal-poplu. Isimgħu parabola oħra. Kien hemm wieħed sit ta' għalqa u ħawwilha bid-dwieli.
tella għala ħajt tas-sejjieħ madwara, ħaffer ma sar fiha u bniela torri u qabbilha lil xi bdiewa u siefer fart oħra. Meta wasal żmien il-frott bagħat il-qaddejja tiegħu għand dawk il-bdiewa biex jiġbrulu il-frott li kien imissu. Iżda il-bdiewa qabdu lill-qaddejja u lil wieħed sawtuh, lill-ieħor qatluh u lill-ieħor ħaġruh. Reġa' bagħtilhom qaddejja oħra aktar minn qabel u għamlulhom l-istess. Fl-aħħar bagħtilhom lill-ibnu. Min ibni jistħu qal. Iżda kif raw lill-ibnu, il-bdiewa bdew jgħidu bejniethom: ara l-werriet, ejjew noqtluh biex il-wirt tiegħu nieħduh aħna. Qabduh, xaħtuh il-barra mill-għalqa u qatluh. Issa sit il-għalqa x'jagħmlilhom lil dawk il-bdiewa meta jiġi? Qalulu jeqridhom bl-aħniena taħżina li huma u l-għalqa jqabbilha lil bdiewa oħra li jroddulu l-frott fi żmienu. Għalilhom Ġesu: qatt ma qrajtu fl-Iskrittura li l-ġebla li warbu l-bennejja saret il-ġebla tax-xewka? Bis-saħħa tal-mulej seħdan? Ħaġa tal-għaġeb f'għajnejna? Għalhekk ngħidilkom li s-saltna ta' Alla tittieħed minn għandkom u tingħata lill-ġens li jagħmel il-frott minnha. Il-kelma tal-mulejn.